Is-sebaħat tal-għajt. Is-solennità tat-tluħ il-mulej fis-sema. Sena B. L-ewwel qari. Bidu tal-ktib tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. F'erbajn jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-weda tal-missier. Li fuqha qalilhom: Smajtu x'kont għadtilkom? Ġwanni għamed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh: Mulej, u dan iż-żmien li fih int sa terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom: Mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta' tiegħu? Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċivu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha, u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu leħ, kien meħud il-fuq, u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema, iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ tirġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Psalm responsorjali. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-għoli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Il-mulej bid-daq tat-trombi. Għannu lill-Alla, għannu. Għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-Sultan tal-art kollha. Għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha. Joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Tela Alla bajjat ta' ferħ. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Huti, inħeġġiġkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda. L-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil-kull wieħed minna, Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-dom ta' Kristu. U għalhekk li tajt l-Iskrittura: Tela, xi jfisser dan għajr li hu niżel ukoll fl-inħawi l-aktar t'isfel tal-art?
Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-semawiet kollha biex jimla kollox. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna l-koll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-arfin tal-iben ta' Alla. Insiru raġel mamul fl-aħjar ta' żmienu. U hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għamlu disċipli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha, xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammet isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsiebu lil dawk li jemnu. F'ismi ikeċċu x-xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara. Iqiegħdu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema. U qatt in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kull imkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bil-mirakli li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu.